Għal-maġġoranza tal-familji Maltin u Għawċin jum il-milietu jum speċjali u ta' ġabra li jirnexxilu jaqqat l-familja waħda għall-ikel. Iżda fil-faċilità korrettiva ta' Kordin il-ħajja hi xejra oħra u festi bħal dawn jistgħu waslu għal diqa ikbar mill-jiem l-oħra għal-residenti. Tikollok min jgħidlek isma' għall-ġurnata jew għal-ftit ħin insejt li qiegħed il-ħabs li hija risposta li ma tantx tissodisfani għalkemm hija tajba wkoll, ġifieri li wieħed ikun daqsxejn rilassat iżjed mis-soltu anke jinbidel l-ambjent. Però l-iżjed risposta li nħossha fil-qalb tiegħi hija meta jgħidulek isma' jiena qatt ma ċelebrajtu b'dal mod il-miliet għaliex nieqes minn dak kollu li hu kummerċjali. Bħalma hemm barra hawnhekk tidħol fil-qalba ta' din il-festa. Kien għalhekk li f'din il-ġurnata speċjali fil-kalendarju ta' ħafna kien deċiż li residenti kollhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna u l-Ministru tal-Intern Carmelo Abela waqt żjara li magħtula fuq kollox kienet enfasizzata l-importanza li wieħed iħares lejn ir-residenti tal-faċilità b'dinjità u mhux ikunu meqjusa bħala numru. U b'dan il-għan li fil-faċilità korrettiva ta' Kordin qed tingħata dejjem iktar importanza l-edukazzjoni u ħafna mir-residenti qed jażlu li jgħaddu l-ħin tagħhom ta' priġunerija billi fost l-oħrajn jipparteċipaw fl-isport, fil-kċina, l-arti u d-drama, il-mużika jew inkella jqattaw il-ħin tagħhom jistudjaw. Kienu propju l-ħiliet ta' residenti l-qofol tal-laqgħa li wħud minnhom kellhom mal-Arċisqof li ġie ppreżentat minn biċċa tal-arti minn Koreana Kim Eun-hee messaġġ speċjali għalija it-tama għal-futur aħjar. L-Arċisqof wiegħed li din il-pittura se jsibla post importanti fil-Palazz tal-Arċisqof fl-Imdina. Ġie ppreżentat ukoll minn żewġ ħfief tal-ħobs moħħmi fil-forn tal-faċilità korrettiva ta' Kordin. L-Arċisqof jgħaddi dawn l-għotjiet għall-ikla tal-Karitas lil min f'dan il-jum kien waħdu jew ma kellux biex jixtri xi jkol. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof Scicluna li f'din iż-żjara kien akkumpanjat mill-Vigarju Ġenerali Charles Cordina u Father Joe Gallia Kurmi irreċiproka billi qassam bambini lill-residenti tal-faċilità u lill-ġurnalisti fi kliemu bit-tbissima bambin ċkejken minn Monsinjur Ċkejken.